Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. L-Ukrajna ta' priorità għal preżenza Maltija ta' Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, l-OSCE, l-akbar organizzazzjoni tax-xorti tagħha fid-dinja li mill-bidu ta' din is-sena bdiet titmexxa minn pajjiżna. Dan intqal mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Chairperson in Office tal-OSCE Ian Borg f'kumment ma' News ftit jiem wara li żar l-Ukrajna fl-ewwel żjara uffiċjali tiegħu kemm ilu li ngħata l-kariga prestiġjuża. Għanna ċirkustanza partikolari fejn żewġ membri, żewġ parteċipanti tal-OSCE qegħdin fi gwerra. Ovvjament għandek l-aggressur li hija r-Russja u għandek il-vittma li hija l-Ukrajna. U għaldaqstant kienet importanti li nibgħatu messaġġ ċar illi din ser tibqa' priorità. Il-Ministru Ian Borg tkellem dwar tema komuni li ġiet diskussa fost oħrajn mal-President Ukren Volodymyr Zelensky. Kellimt mal-President Zelensky, mal-Ministru Kuleba u ma' uffiċjali oħrajn anke fuq x'għajnuna għandhom bżonn. U rew ix-xewqa li naħdmu fuq it-tfal illi ġew maħtufa u anke traffikar tan-nies illi hija xi ħaġa sfortunatament komuni waqt gwerra u konflitti. F'din iż-żjara il-Ministru Borg żar 3 postijiet fl-Ukrajna li ntlaqtu sew mill-gwerra f'dan il-pajjiż. Skola ta' tfal minn 6 sa 17-il sena, blokok ta' appartamenti fejn in-nies kellhom jaħarbu jitilqu minn djarhom u sallum għadhom ifittxu il-ken u imbagħad mort ukoll f'Buċa fejn kellek anke ċirkustanzi ta' iktar minn 500 persuna li nqatlu u anke indifnu b'mod kollettiv. U allura hemmhekk kienet mhux biss ċokkanti imma tħoss li qiegħed f'post fejn għadda minn ħafna sofferenzi.